Fil-jiem li għaddew l-awtorità tal-ippjanar approvat b'mod unanimu l-bini ta' pipeline tal-gas taħt il-baħar bejn Malta u Ġiela fi Sqalija. Il-pipeline approvat mill-awtorità tal-ippjanar mistenni jkun twil 159 km. L-Awtorità l-Ambjent u Riżorsi lera wkoll tat il-barka tagħha għal dan il-proġett bil-kundizzjoni li l-proġett iżomma kriterji li jissalvagwardjaw l-ambjent. L-entità tal-Gvern Interconnect Malta responsabbli mill-proġett tal-pipeline ħabbret id-deċiżjoni tal-Awtorità tal-ippjanar. Malta kisbet deroga mill-Unjoni Ewropea biex il-pipeline propost mill-Gvern Malti ikun rikonoxxut bħala proġett ta' interess komuni għall-Ewropa. One News huwa informat li dan il-proġett qed jiġi ridisinjat biex mill-pipeline ma jgħaddix biss il-gas tal-LNG, iżda eventwalment l-idroġenu. Qed isiru wkoll studji biex il-proġett ikun konformi mal-politika Ewropea tal-Green Deal li tindirizza l-isfidi tat-tibdil fil-klima. L-istudji mistennija wkoll jitfgħu dawl fuq l-ispejjeż marbuta mat trasport u l-produzzjoni tal-idroġenu, tip ta' gas li huwa nadif iżjed mill-LNG. Dawn l-istudji huma importanti wkoll għall finanzjament mill-Unjoni Ewropea.